Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja f'Malta tfakkar il-Beat Ignazio Falzon. Kif nafu dan ġie beatifikat ma' Adeodata Pisani u ma' San George Preka. Aħna nitolbu l-dan il-Beatu li jkollna l-imħabba għat-tagħlim kif kellu hu, għat-tagħlim tal-katekizmu li rrid jgħaddih ukoll l-oħrajn, mhux biss rigal għalih it-tagħlim imma jgħaddih b'qalb sħiħa lil ħaddieħor. Mod speċjali dawk iż-żminijiet kellna s-servizzi f'Malta u tant ta' dedikazzjoni għal dawn in-nies. Ejjew nitolbu l-dan il-qaddis li aħna nikbru fit-tagħlim tal-Evanġelju, fil-katekizmu biex verament nifhmu aħjar l-imħabba t'Alla fil-Knisja għalina. Narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intajtna lil Beat Ignazju bħala katekist ħabbriki fil-Knisja tiegħek. Għamel li blajnuna tat-talb tiegħu għalina, aħna dejjem nitħeġġu fit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien malli beda jisbaħ, l-anġli bdew jaġlu lil Lot u jgħidulu: Qum, aqbad lil martek u ż-żewġ tibniet tiegħek li hawn miegħek li ma tinqeridx fil-kastik tal-belt ta' Sodoma. Lot beda jitnikker, imma dawk l-irġiel qabduh minn idu lilu, lil martu u ż-żewġ tibniet tiegħu minħabba l-ħniena tal-mulej għalih u ħarġuh u wasluh il-barra mill-belt. U malli ħarġuhom il-barra qalulhom: Aħrab għax hemm ħajtek fin-nofs. La tħares warajk wanqas tieqaf x'imkien f'dawn l-inħawi. Aħrab lejn l-oljiet li ma tinqeridx. U Lot qalilhom: Le, Sidi, ara s'issa sab ħniena f'għajnejk il-qaddej tiegħek u kbira l-ħniena li wrejt miegħi biex salvajt l ħajti. Imma jien ma nistax naħrab lejn l-oljiet
bla ma tilħaqni il-ħsara u mmut. Ara, hawn din il-belt fil-qrib, ħa nistkennem, belt żgħira hi. Ħalli naħrab u nistkennem, mhix belt żgħira u nsalva ħajti. U wieġbu. Ara jien se naqtalek xewqtek f'din il-ħaġa wkoll. Minix se neqret il-belt li jetli. Fittex aħrab hemmhekk, għax ma nista' nagħmel xejn qabel ma tasal hemm. Għalhekk semmew dik il-belt Soar. U x-xemx kienet tiela fuq l-art meta Lot wasal Soar. U l-mulej bat ix-xita fuq Sodoma u Gomorra, xita ta' kubrit u nar mismewwiet mingħand il-mulej. U ered dawk li bliet u l-inħawi kollha ta' madwarhom, u l-kull min jammar fihom, u l-ħdura kollha tal-art. U l-mara ta' Lot ħarset lura minn warajh u saret plier tal-melħ. U Abram qam filgħodu kmieni u rħiela lejn il-post fejn kien qatt quddiem il-mulej. U ħares lejn Sodoma u Gomorra u fuq l-art kollha ta' madwarhom u ra li kien tiela duħħan mill-art bħal duħħan ta' forn. Meta Alla eret li bliet tal-wita, Alla ftakar f'Abram u ħareġ lil Lot minn nofs il-qerda meta eret li bliet li fihom kien jammar Lot. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Tjubitek mulej i quddiem għajnejja, flimkien tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Ġarrabni mulej u warbilni, iflili moħħi u qalbi, tjubitek quddiem għajnejja, imxejt skont is-sewwa tiegħek, flimkien tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Todnix man-nies midimba, anqas ma' min ixerret id-dmija, dawk li għandhom fidejhom il-ħażen u flemintom rigali qarrieqa, flimkien tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Iżda jien nimxi bl-ħtija, eħlisni jien tuħenna lija, jien briġli wieqaf fil-wita, fil-ġemat mulej lilek imbierek, flimkien tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tela fuq id-dajsa u d-dixxipli marru warajh u qamet taqliba kbira fuq il-baħar. Hekk li l-mewġ beda jgħatti id-dajsa iżda hu kien rieqed. Id-dixxipli resqu fuqu, qajmuh u qalulu, salvana mulej, ser nintilfu. U qalilhom, dil-biża kollu għalfejn, ja nies ta' fidi ċkejkna. Imbagħad qam, ordna lill-irjieħ u l-baħar u weqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu, dan xi bniedem hu biex sal-irjieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dan kif jibqa' kalmek? Dan bla demm? Dan xi ġifieri se nerqu u qiegħed hemm frisk bħal kassa. Min jaf kemm din ir-reazzjoni tal-Apostli għal Ġesu f'din is-sitwazzjoni tkun ir-reazzjoni tagħna quddiem il-kuntlarju tal-ħajja li ngħiduha kif inhi
ma jaqta' qatt. U inti mingħajr ma trid tgħid fejn hu Alla, kif donnu Alla ittarrax għat-talba tiegħi. Għaliex mhux jismani, x'qed nagħmel ħażin? Min jaf kemm ngħidu dan l-espressjonijiet quddiem it-tribulazzjonijiet, il-provi tal-ħajja fil-ħajja ta' kuljum, imma aktar u aktar meta tiġi xi maltempata kbira fuqna. Bħalma ġara f'din iċ-ċirkostanza id-dajsa sabet ruħha f'dan il-maltemp u beżgħu. Imma Ġesu għaliex kienet hekk ir-reazzjoni tiegħu? Għaliex baqa' kalm? Għaliex riedhom jibqgħu kalmi? Għaliex kien żgur li l-mulej Alla l-Missier mhux se jħallih waħdu. Kien jifhem li hu immexxi mill-imħabba tal-Alla. U għalhekk ma ħax għalihom imma wissihom. Ma ħax għall-apostli li irreaġixxew kif irreaġixxew, imma wissihom. Kemm intom nies ta' fidi żgħira. U allura llum Ġesu qiegħed jgħidilna nikbru fil-fidi. Fil-ħajja ta' kuljum. Quddiem il-provi tal-ħajja. Aħna nafu u niftakru x'kien jgħallimna San Ġorġ Preka. Fil-mument tal-prova kollox u fil-mument tal-provi tal-ħajja kif inġibu ruħna. Nintelqu f'idejn Alla li hu mħabba għalina. Anke llum fl-ewwel lezzjoni mill-Ktieb tal-Ġenesi għandna din is-sitwazzjoni ta' Lot li kellu joħroġ minn Sodoma għaliex kien hemm dan il-kastig ġej fuq Sodoma. Lot bħal donnu ma kienx konvint li għandu joħroġ. Donnu ħassu għajjien biex joħroġ minn din l-art li kien rabat qalbu magħha. U allura talab li jmur f'art oħra, żgħira, belt xkejkna, fejn hu iħossu aktar żgur. Ittratta mal-anġlu tal-mulej fuq kif se jagħmel. Aħna wkoll hekk fit-tribulazzjonijiet tal-ħajja kemm nittrattaw mal-Alla, kemm nippruvaw anke bil-wedi, bil-mod kif ngħidu l-affarijiet. Idħol għalija, ħenna għalija, għejni, mbagħad nagħmel dil-weda, mbagħad nagħmel hekk. Nittrattaw mal-Alla. Imma is-salm responsorjali tiftakru xi tlabna għal darba 2, 3, 4, 5. Tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Hekk tlabna fir-responsorju tas-salm. Kemm hi quddiem għajnejna t-tjubija tal-mulej. U biex tkun quddiem għajnejna irridu nikbru fiha. Ma rridux naljenaw rasna, ma rridux inħallu l-awġ tal-ħajja idalmilna moħħna u qalbna. Imma kuljum b'imħabba kbira inerħu ruħna f'idejn il-mulej li jidher trankwill imma qiegħed hemm, qiegħed lest għalina, jenna fil-maltempati kollha tal-ħajja. Impoġġu quddiem il-mulej b'fiduċja sħiħa it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej li kultant nistħajluha bħad-dajsa fil-maltemp. Imma nemmnu li inti qiegħed hemm, nemmnu li inti tmexxiha fil-port tas-salvazzjoni. U kif għedtilna inti stess, il-bibien tal-infern ma jelbuwiex. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus. Ħalli jintlew bilan li jaħdmu għal-paċi. Mhux jibqgħu f'moħħhom jaraw kif jikbru fil-qawwa
fil-poter u fl-armamenti għal-irda u l-ġlied. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju idħol għal dawk imħabtin kollha, kemm bil-mart, kemm fin-nuqqas ta' mħabba, nuqqas ta' ftehim. Tant nies jirrikorru lejk mulej bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll mulej biex aħna inħobbu t-talim u nemnu li permezz tat-talim nikbru fl-imħabba u fil-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-eżies mejtin tagħna biex inti tagħtihom id-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju itlob għalina, ħenna għalina, ejna narfu l-imħabba tiegħek fil-ħajja ta' kuljum. Inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej din l-offerta li l-poplu qaddis tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Beatu Nazju. Wagħmel li bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempju tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq Nerfawhom lejn il-mulej. u niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U qabel ma tela s-sema bat li dixxipli jgħallmu u jagħmdu lill-ġnus kollha. Imnebbaħ minn dan il-kmand ta' ibnek, il-Beatu Nazju għallem lil ħafna iħarsu dak kollu li ordnalna l-mulej Ġesu u permezz tal-Mamudija seħibhom mal-poplu qaddis tiegħek li hu l-Knisja, il-ġisem ta' Kristu, it-Tempju tal-Ispirtu Santu, għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk aħna nroddulek ħajr u mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs,
radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ li d-disċipli tiegħu u qal, ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr, taħ li d-disċipli tiegħu u qal, ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll mulej f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, l-Beati Maltin magħhom Nazju, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk da fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha. Inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla. Danu
li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għatina l-għajnuna permezz ta' din it-qarbina mqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazju bil-qalb u bl-emil nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Barikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr il-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda is-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba, festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel siġġarar mimlija sa' xfar bil-ma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'inbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-mumenti li żjed ikkumplikati u l-mumenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja tal-Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata f'xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli.
il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana ħlesejna u għafmana, Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħdina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija. Meta Sir ta' Ġesu Kristu kien fl-ort tal-Ġetsemani jagħmel l-orazzjoni u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sir ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm ifflaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
Ikun li titint kif fis-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna lik isma tal-tana, dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta Sir Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija meta ssir ta' Ġesu Kristu kien mob bi blowda tas-salib minant Pilatus għall-Kalvarju. Mixxierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfr minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta ssir tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
Mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnate, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-erbieħ tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba.
Itlob għalina. Om it-tama. Itlob Om għalina. li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Itlob mqaddes. għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddija tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalu lill-ibne, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda
dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla, Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.